Timmaġinak terfa' friġġ jew tixbed karozza bisnienek, jew li terfa' washing machine b'id waħda u tawweġ taġen jew xibka tal-konkos. Dan kollu aktar raħ bajnejhom għexieren ta' parteċipanti li s-sibt li għadda ħadu sem f'qabża l-baħar fil-Kalkara b'risq iċkejken żiem li qed isofri minn kundizzjoni rari ħafna. Magħrufin bħala Mr. Cool u Tony the Strongman dawn iż-żewġ tirġiel ta' wirja ta' saħħa barranija li kif jgħid il-Malti iġġib għajnejk wara widnejk. L-ewwel ma beda kien Mr. Cool li minkejja li għandu 67 sena jidher li għandu aktar saħħa minn ħafna nies li għandhom nofs l-età li għandu meta ġibet jew refa' diversi oġġetti tqal bisnienu jew b'xagħru. Wara kien imiss lil Tony the Strongman li beda billi refa' karozza, blata u washing machine b'id waħda. Dak mhux biżżejjed hekk kif The Strongman iġġustifika ismu meta qawweġ diversi oġġetti tal-ħadid ishom huma xejn fosthom taġen u diversi virek tal-ħadid ta' ħxuna differenti li jintużaw fix-xibka tal-konkos. Tony the Strongman u Mr. Cool ħadu sehem f'attività sabiex jinġabru fondi b'risq żiem tfajjel ta' sentej li tibati minn kundizzjoni rari u li teħtieġ kura regolari kważi kontinwa fir-Renju Unit. Din is-sena biss il-ġenituri ta' żiem diġà jafu li jridu jsifru lejn l-Ingilterra mill-inqas 28 darba.